Natu it-tieni ċans, dan huwa l-ħsieb wara l-konsultazzjoni pubblika li qed tresaq quddiem diversi proposti sabiex persuni li jkunu żbaljaw iżda jkollhom ix-xewqa u r-rieda li jibdlu ħajjithom u jibdew paġna ġdida, ikollhom l-opportunità jagħmlu dan mingħajr tfixkil. Bosta qdiet volontarji li jaħdmu mill-viċin mal-priġunieri u l-familji tagħhom tkellmu fuq kemm isibu bibien magħluqa ma' wiċċhom meta persuni li jkunu qed jagħmlu programmi ta' riabilitazzjoni jippruvaw isibu xogħol. Uffiċjal fih dan is-segretarjat parlamentari li wkoll ħadem fuq din ir-riforma Reno Buġija qal li fost oħrajn dan hu dak li se tipprova tbiddel din ir-riforma. Il-persuni li jkunu skuntaw is-sentenza u allura ħalsu għall-iżbal tagħhom ikunu jistgħu fi żmien xahar jitolbu lill-bord apposta biex joħorġilhom ċertifikat supplementari tal-kondotta dwar l-imġiba tagħhom. Dan iċ-ċertifikat jagħti rendikont tal-imġiba ma mhux biss, jagħti wkoll rendikont tal-programmi riabilitattivi u edukattivi li jkunu segwew waqt li kienu fil-ħabs. Kompla jispjega li pass ieħor fir-riforma huwa li sar il-perjodu sabiex reat ma jibqax irreġistrat fil-kondotta. Bħalissa sentenza b'kundanna ta' aktar minn 10 snin ħabs titneħħa miċ-ċertifikat tal-kondotta wara 10 snin li tkun ġiet skuntata s-sentenza. Bl-emendi proposti, il-perjodu ta' 10 snin se jonqos għal 5 snin, waqt li kundanni dwar reati ta' inqas minn 6 xhur ma jibqgħux jidhru fil-kondotta 3 xhur wara li tkun skuntata s-sentenza. Reati serji bħal omiċidju, femiċidju, ser u frodi ma jitneħħew qatt mill-kondotta. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma tas-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard qal illi fl-aħħar snin sar xogħol siewi fl-Aġenzija għas-Servizzi Korrettivi sabiex aktar persuni li jkunu qegħdin jiskontaw is-sentenza tagħhom jingħataw servizzi professjonali u opportunitajiet ta' taħriġ bilan li jiksbu ħiliet ġodda u jkunu jistgħu jintegraw ruhom lura fis-soċjetà. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg qalet li r-riforma fis-sistema taċ-ċertifikat tal-kondotta se tkun qed tħares ukoll l-interessi tas-soċjetà u tal-vittmi tal-kriminalità. Nemmnu li mhux biss entitajiet governattivi iżda anke settur privat għandu jagħti l-feedback tiegħu għal din il-konsultazzjoni pubblika sabiex nassiguraw li jkollna soċjetà li tagħder u li tara li jkun hawn ġustizzja ma' dawn il-persuni wkoll. Temmew jgħidu li s-sistema kif inhi bħalissa qiegħda twassal sabiex persuni li jkunu skontaw is-sentenza tagħhom jibqgħu jitqisu bħala kriminali għaliex m'għandhomx jinxjuru li fiċ-ċertifikat tal-kondotta mċappas u rew il-fehma li dan jista' jkun qiegħed jikkontribwixxi għar-rata għolja tar-reċidiviżmu illi hawn f'Malta.